Waqt li ċifri dejjem jikbru ta' dawk firma mitfunin, saret ħaġa li tant drajna u ninsew li dawn bnedmin. Il-kundanna waħda tagħhom il-ġilda b'kull skur, la ma nifmu li rabathom jerqu f'baħar ta' dulur. Spiss ninsew li Maltin bħalna għad li forsi ma jurux, qed jissiltu ma' mewġ ieħor biex fil-faqar ma jerqux. Min isofri inġustizzja fuq ix-xogħol jew għat-twemmin, qiegħed jereq mingħajr ilma u stmat armi klandestin. Wasal iż-żmien Maltin wawċin, mod solidali ma' xulxin, nuru bil-fatti li d-destin nistgħu nibdlu għal-maħqurin. Wasal iż-żmien Maltin wawċin, ma nistgħux niġu magħdudin favur nies bħalna miftumin mid-dinjità tagħna l-bnedmin. It-tbatija tal-maħqura ta' min huwa marġinat m'għandix tkun indifferenza b'egoizmu intenzjonat. Kulħadd għandu dritt li jikol ħolqien tal-dinjità, ma nistgħux naqgħu nqumu għaliex ngħixu f'kumdità. Wasal iż-żmien Maltin wawċin, mod solidali ma' xulxin, nuru bil-fatti li d-destin nistgħu nibdlu għal-maħqurin. Wasal iż-żmien Maltin wawċin, ma nistgħux niġu magħdudin favur nies bħalna miftumin mid-dinjità tagħna l-bnedmin. Minnu minnek jiddependi jekk id-dinja tkun x'aħjar, jekk neħu l-amal tagħna biex naraw ftit aktar ċar. Wasal iż-żmien Maltin wawċin, mod solidali ma' xulxin, nuru bil-fatti li d-destin nistgħu nibdlu għal-maħqurin. Wasal iż-żmien Maltin wawċin, ma nistgħux niġru magħdudin favur nies bħalna miftumin mid-dinjità tagħna l-bnedmin. Tagħna l-bnedmin. Wasal iż-żmien. Grazzi. Grazzi lilek.